Bernard Gregg kompla jiddefendi lill-istrateġista tiegħu Chris Perugin li għadu qed jidher f'kawża kontra l-ħaddiema tal-midja tiegħu meta kien mistoqsi jekk hux komdu jħallas 60,000 euro lil Perugin meta dan għadu qed jidher f'kawża kontra l-ħaddiema tan-net. Bernard Gregg qal li huwa kuntent ħafna Perugin. Rigward il-paga illi qed jingħata o meno Perugin qed jagħmel xogħol tajjeb. Perugin qal li telaq mill-Lavin Malta biex ikun strateġista ta' Bernard Gregg u kien qal li se jbieħ l-isma li kellu fis-sit li kien imexxi, iżda rapport fuq il-gazzetti kixfu li għad għandu kontroll enormi fuq is-sit li hu kien isejjaħ indipendenti. Intant din mhux l-ewwel darba li Bernard Gregg għażel il-Chris Perugin flok il-ħaddiema tal-istazzjon tiegħu. Sorsi fl-imkejjen tad-Dar Ċentrali għalulna kif il-paga ta' Chris Perugin okru tajnejn il-ħaddiema tan-net li fil-waqt li fil-passat għamlu sagrifiċċji kbar minħabba d-dejn tal-Partit Nazzjonalista, issa qed jaraw differenza kbira ma' dak li jirċievu huma ta' xogħolhom fl-aħħar tax-xahar. Dan fid-dawl ukoll li l-istrateġista ta' Gregg għadu jiġġieled kawża sabiex jingħalqu l-istazzjonijiet politiċi bl-effett li l-ħaddiema tal-Media Link jispiċċaw bla xogħol. Xi ħaġa li dwarha Bernard Gregg iddefendih u ċedilu biex Perugin ikompli bil-kawża. Fil-fatt Gregg spiċċa anke jipprova jagħti x-xemx bl-arbiel biex iżomm fdel tajjeb lil Perugin. Gidba hija li ngħidu li dik hija kawża kontra l-istazzjonijiet tal-partiti. Dik mhijiex hekk. Partit Nazzjonalista. Li b'dik il-kawża l-għanijiet tagħha kien li nara in-net u l-wan naħseb hawnhekk naqbel. L-għanijiet ta' dik il-kawża ma jistax ikun qogħdu nduru daqshekk. L-għanijiet ta' dik il-kawża hija illi dan il-pajjiż fl-aħħar jeħles mill-partiġjaniżmu.